Mela darba. Tajċeb. Le darba. Lajċeba. Għalik diffiċ Blaħsib kienet ġifiri. Ma kienieċ supposta lija xeba. Ġifiri, lajta flok ħatti. Ma tfikxtux ma Petriku? Le. Mela, ħabiba tijaj. Ħaniprofa. Tina l-kuntest. Mela, ħabiba tijaj kienet tibat il-wieħed li da kien arus. Kenna isu 16, dak iż-żmien. U din kienet ħatuħu sem f'attività fil-karnival. Sewa. U di bdiet tibatlu insomma u nimmaġina li bdiet tajlu ħan il-best ta' Brażiljana kien da. U di insomma bdiet dettalji. U daw kellhom jintaqgħu taħt il-loġoġ fejn kien isir il-pjazza qabel tiftakru? Fuq. U ġurnata minnhom ġifieri il-pożizzjon tagħha li tisfen kienet parti importanti ġifieri. Taf kif ġiet il-position. Insomma, u ġurnata minnhom kienet qalt li ma kienet ma tiflaħx u Pawlu kien qal li jisfen inti minn floka. Imma vera kien tiju. Ejja vera. Le għax intkom tħobbu Le għax. Il-best kollha jgħidu. Il-best nannu jgħidulu. Issa, insomma. U vera tiju. Inti tiġi minn Alfred pes li zammit. Ija, ukoll. Mela, insomma, nkompli. U din Pawlu kan li jisfem minn floka u jiena l-bis minn floka, kolli l-kostum tagħha hekk. U konna wara minn jiftakar il-karnival qabel kienu konna kif tlesti z-zifna tiegħek toqgħod fuq wara, joqogħdu hemmhekk, toqgħod tisfen u hekk. Timmingilja. U jinfħim minnhom inħoss il xi ħadd jiġbidni mill-maskla, kelli l-maskla hekk ta' Brażiljana. U daw kienu tliet nisa u bdew jituni, ġifieri qabdu jituni bis-saħħa. U jien bdejt ngħidhom tipo għal xiex taf kif isni ma provajtx nagħtilu għax ma kontx naf. Le, ma kontx naf minn huma. Ma tfhem minnhom kif waħda minnhom qabditni hekk biex daqalthom di mixi. Għaltilhom. Mhux għamlu waqfu jew kompli la bdew. Le, u ma dittajli fejn ħabibtek, insomma, lajt ċeba minn flok ħabibti ġifieri ħabibti ħelsita. Kemm inti mara. U jiena lajta minn flok. Baqgħet tibatlu. Baqgħet tal-meta. Illum meta miegħu. Proset, tal-menu happy ending. Imma t-xeba jiena flok. Kontenti għana għaxaba u koll ħabiba tijaj, jgħu kontenti għana għaxaba. Imma ħbiba l-ekka di mux bħal Renal talaq l-ek Ma jaħsar idejk. Ma jaħsar idejk fġurur għallaw xaba.